Dan huma riżultati importantissimi, huma riżultati li huma in-naħa l-oħra tal-munita, tal-surplus, tal-tkabbir tal-ekonomija, tal-ħolqien tax-xogħol, tal-punti ekonomiċi ta' investiment illi nitkellmu dwarhom. This is prosperity with a purpose. Hekk iddeskriva r-riżultat tal-istatistika tal-Eurostat dwar il-faqar f'pajjiżna l-Prim Ministru Joseph Muscat. Saħaq illi kieku l-Partit Laburista kabbar l-ekonomija mingħajr ma ra li l-middle class tissaħħaħ u l-persuni żvantaġġati fis-soċjetà jimxu l qudiem kieku ikun fil-gvern bla ebda skop għaliex il-ġustizzja soċjali hija punt prinċipali. Kien għalhekk li l-gvern fil-bidu ta' din il-leġislatura forsi der bħala wieħed pro-business, spjega l-Prim Ministru, biex fiċ-ċokon tiegħu pajjiżna irnexxielu jeleb il-modell ta' awsterità rakkomandat mill-istituzzjonijiet finanzjarji internazzjonali. L-antana kien dejjem l-ewwel insaħħu il-business, insaħħu l-ekonomija biex imbagħad bir-riżultati li nġibu mit-tisħiħ tal-ekonomija nkunu nistgħu nollu lil kulħadd il fuq. Jien gburi ħafna li dan il-mudell qiegħed jirnexxi għax minflok għandna mudell ta' austerità għandna mudell ta' tkabbir u minflok tuħ bil-benefiċċji għandna benefiċċji ġodda u bla preċedent. Il-Prim Ministru nnota kif l-istatistika toħroġ b'mod ċar il l-kontijiet ta' dawlu l-ilma kienu qed ifaqru il-familji Maltin u Għawċin. F'pajjiż żgħir f'ekonomija kontenuta f'soċjetà ristretta, deċiżjoni waħda tajba tagħmel il-pajjiż sinjur, deċiżjoni waħda ħażina tfaqqar lill-familji. U hemmhekk tidħol ir-responsabilità ta' min qiegħed jmexxi li ma jkunx impulsiv, li ma jkunx rax, li jkun jifhem fl-ekonomija. Muscat fakkar kif ir-riżultati tal-aħħar statistika tal-Eurostat ma jirriflettux il-miżuri mnedija fil-budget li għadda fejn il-gvern għamilha ċara li lan tiegħu u li jeradika l-faqar fost it-tfal f'familji fejn taħdem persuna waħda biss. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia sostna li meta ippreżentati b'statistika tal-Eurostat li turi kif il-persuni fil-faqar materjali u sever naqas b'20,000 għal 19,000 persuna, ifisser li s-suċċess ekonomiku qiegħed jinżel l-isfel. Meta tħares lejn ir-rapporti tal-Istati Membri l-oħra, Malta kellha l-ikbar tnaqqis fil-faqar irreġistrata fl-Ewropa. Din i first oħra għal il-Ministru illi innota kif l-inċentivi biex in-nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol ikomplu jitħarġu u ma jibqgħux dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali qed iħallu effetti tanġibbli. Inizjattivi qed jagħtu r-riżultati, hemm ħafna inizjattivi li ħottieħdu li mhux qed jidhru f'din l-istatistika, aħna qegħdin nagħmlu x-xogħol tagħna biex inkomplu nidentifikaw dawk is-setturi li għandhom bżonn l-iktar għajnuna ħalli in-numri illi fil-fatt tkellimna fuqhom illum maħniex kuntenti bihom, irdu nkomplu naħdmu ħalli nkomplu niżluhom u nkomplu naħdmu sakemm jibqa' l-inqas wieħed illi jkun f'dak it-tip ta' faqar ikun qed nindirizzawh.